Il-mulej ma'kom qari mill-Evanġelu skont San Ġwan. Gloria lilek, Mulej. F'dak iż-żmien Ġesu qal: ħadd ma tela s-sema li f'min il-bniedem li niżel is-sema. U kif Mosera tasseb fid-deżert, hekk jeħtieġ li jkun merfuħ min il-bniedem. Biex kull min jemmen fih ikollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Allek għamel id-dinja li tgħallibni waħdini biex kull min jemmen fih ma jintilibx iżda jkollu l-ħajja ta' dejjem. Għax Alla ma bax l-ibnu fid-dinja biex jagħmel ħadd id-dinja, imma biex id-dinja issalva permezz tiegħu. Min jemmen fih ma jkunx ikkundannat. Iżda min ma jemmenx huwa ġa kundannat. Għax m'hemmx fl-isem tal-iben il-waħdini ta' Alla. U l-ġudizzju huwa dan. Li d-dawl ġi fid-dinja imma l-bnedmin ħabbew id-dlam aktar mid-dawl għax l-imil tagħhom kien ħażin. Għax kull min jagħmel il-ħażen jobgħod id-dawl u ma jersaqx lejn id-dawl biex emilu ma jinkixifx. Imma min jagħmel is-sewwa jersaq lejn id-dawl biex juri li hemm Alla f'emilu. Il-kelma tal-mulej. Aħna il-poplu tal-Eid u Alleluja hija l-għamla tagħna. Hekk kien jgħid San Ġwan. M'aħniex il-poplu tal-mewt, imma l-poplu tal-qawmien. Meta Marija ta' Magdala u n-nisa twajbin kienu sejrin lejn il-qabar biex jidilku il-ġisem mejjed ta' Ġesu, il-ġisem mejjed ma sabux. Għax Ġesu kien qam. U l-qawmin ta' Ġesu hija l-qawwa tagħna. Kieku Ġesu ma qamx mill-imwiet għal San Pawl, firħa kienet tkun il-fidi tagħna. Kien ikun Messija bħall-orajn. Imma preċiżament għaliex huwa qam, allura huwa Messija differenti. Aħna m'aħniex mexjin wara xi ħadd mejjed, aħna mexjin wara xi ħadd ħaj. ħaj fostna. Għadu jfejja, għadu jeħles mill-ispirtu fina, għadu jgħallem, għadu jipproteġina u jikkun strana. U għalhekk Ġesu huwa is-Salvatur tagħna. Kedu li mhix qed jaħlisna. Hemm ħafna affarijiet u aħna qegħdin hawnhekk għaliex nemmnu li Ġesu jista' u jrid jaħlisna minn tant u tant gwaj fil-ħajja tagħna. Jaħlisna mill-mart. Jew jagħtina l-forza biex aħna naffrontaw il-marta tagħna.
mill-ansjetà, mill-biża', mir-rabja li taħkimna. Jekk ridna minn kull forma ta' stress li għandna nħossu ġirja maħħin. Jekk ridna minn tensjonijiet tal-familja, tensjonijiet tal-ulijiet, tensjonijiet finanzjarji. Jekk ridna minn dan diffikultajiet fix-xogħol, jekk ridna jew jagħtina l-forza biex aħna naffrontaw il-ħajja tagħna. Għaliex ikun żball jekk aħna naħsbu li Ġesu qiegħed hemm biex joħollilna l-problemi tagħna. Ġesu mhuwiex qiegħed hemm biex joħollilna l-problemi tagħna, imma biex jgħinna naffrontawha. Biex jagħtina d-dawl kif naffrontawha. U dak huwa diġà għaliex ma nitfixklux jien huwa t-triq, jien huwa t-sewwa. Għandna niġu għandu x-xahar preċiżament għaliex nemmnu illi Ġesu jista' jidħol fil-problemi tal-ħajja tagħna. Ċertament il-problemi nistgħu naħsbu li nistgħu nħolluhom f'idna. Illum dak huwa l-gwaj tal-bniedem. Illum il-Ġesu qegħdin ngħidulu m'għandniex irridu iżjed. Fortunatament ngħidu dan, imma kemm professjonisti, tobba, avukati, psikoloġi, psikjatri, jaħsbu li huma Alla fil-waqt li ħadmu Alla. Kemm drabi żgħażagħ jgħidu li jiena għalfejn immur il-qudies u jiena għalfejn nitlob m'għandix għalfejn, jiena b'saħħti, jiena għandi l-intelligenza tiegħi u dan m'għandix xurrid. Kemm drabi missirijiet tal-familja jew ommijiet l-Alla tiegħu għax-xogħol, l-Alla tiegħu mal-flus. Allura Kristu ma jibqax iċ-ċentru, mhux ma jibqax iċ-ċentru, ħafna drabi huwa imwarrab kompletament. U ninsew imbagħad malli jidħol ftit inkwiet nippanikjaw. Nippanikjaw għaliex nafu li aħna m'għandniex ħila biżżejjed biex immexxu d-dajfa. M'għandniex ħila biżżejjed biex id-dajfa tagħna fit-tempesta jirnexxilna nsalvawha. Ħafna drabi immorru għand Ġesu donnu ta' dik il-nieqes. Meta m'għandniex fejn immorru iżjed, immorru għandu. Ma Ġesu rid ikun iċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Mhux tal-problemi biss tagħna. Rid ikun iċ-ċentru ta' ħajjitna għax jaf li huwa biss jista' jagħtina l-paċi. U biss jista' jagħtina s-serenità fil-ħajja tagħna. Ħafna drabi jista' jkollna kollox u ma jonqosna xejn, imma l-vojt nibqgħu nħossuh. Mhux biss jerġa' dak li huwa għar niddiqu l-Kristu biex imbagħad immorru u nilagħbu mal-okkult
immorru għad-disħar għax nemmu li dawn jistgħu jitolbulna il-problemi tagħna. U ma nirrealizzawx li dawn jikkomplikawna il-ħajja imbarra li jbatlulna il-qut. Ma nirrealizzawx. Rumani kienu jgħidu il-poplu għandu bżonn min iqarraq bih. Il-poplu jieħu gost min iqarraq bih. U aktar ma tqarraq bih, aktar temnu, aktar jemmen. Hekk kienu jgħidu Rumani, Latini. U hekk ħafna drabi għadu jiġri. Illum Kristu qed jagħmilna f'tedina. F'tedina. Għax Ġesu ma jġebbet il-ħadd bil-fors. Ġesu ma jmissilniex il-libertà tagħna jekk irrid jien. Jekk ma rridx jien iħallina għaddejjin. Kif għamel il-missier tal-Ibn il-Ħali, tal-Parabola. Meta raġel li mensejjer il-missier beka ma madannux. Alla ma jżomm il-ħal bil-fors, għax bil-fors ma tistax tħobb. B'imħabba hija libera. ħafna drabi nitilquh il-Alla, walla l-lejla alla lejla qed jagħmilna f'tedina. Qed jgħidilna ejjew għandi. Ejjew għandi intom imniktin. Li intom għajjanin. Ejjew għandi li intom imlijin tensjonijiet. Ejjew għandi intom li mimlijin biża', mimlijin rabja. Ejjew għandi intom li tinkwetaw, tippanikjaw mix-xejn. Ejjew għandi. U jiena inserraħkom. Mela din l-istedina li Ġesu qed jagħmilna. Naturalment, jiena nifhem li qegħdin hawn dil-istedina nilqaw, għax inkella xi nkunu ġejna nagħmlu hawn. Kunu ġejna nagħmlu żmien. L-istedina nilqaw. U għalhekk illejla nixtiequ li l-problemi tagħna, id-diffikultajiet tagħna npoġġuhom f'idejk. Ma jfissirx jekk jiena npoġġi l-problema tiegħi f'idejk, allura jiena ma nagħmilx il-parti tiegħi. Le, parti tiegħi irrid nagħmilha. Għaliex proprju il-mulej irridna nagħmlu l-parti tagħna. Il-mulej mhuwiex magician, mhuwiex saħħar li tmur għandu jgħidlek ħalli bidejja irranġalik jien. U jirranġak bis-serjetà. Għax jitolbok il-luf. Il-mulej mhuwiex dak. Il-mulej jgħidlek ejja għandi, nagħtik id-dawl u nagħtik il-forza biex taffronta kull problema. Imma affronta miegħi. Għax miegħi jirnexxielek. Ma għadek tfalli. Għalhekk qegħdin hawn illejla mulej. Qegħdin hawn għaliex irridu naċċettaw l-istedina tiegħek. Qegħdin hawn għaliex nemmu mulej li inti tista' tgħinni fil-problema tiegħi. Inti taf il-problema tiegħi. Taf biżżejjed minn xi xina tgħinni. Taf biżżejjed muċieħ li hemm fil-qalb tiegħi. Taf biżżejjed bil-momenti meta nħossni waħdi. Meta nħoss li ħadd ma jista' jifhimni. Il-momenti tal-tieħ
il-qalb. Il-momenti tal-iskoraġġiment, il-momenti tal-biża. Kollox taraf malej. Għaxin taraf kollox nitolbok il-lejla tini id-dawl. Fid-desert kien biżejjed li dawk il-lut iħarsu lejn is-serv tal-bronz biex inti kont fejjahom. Aħna mhux is-serv tal-bronz għandna qudiemna. Imma għandna lilek. Lilek imsalla fuq is-salib. Donna biex tgħidilna poġġu l-miżerja tagħkom, id-dufija tagħkom, il-limiti tagħkom, poġġuhom kollha fuq spallejja. U ħalluni nagħtikom il-ħelsien. Mulej, x'ser impoġġilek f'idejk. Impoġġilek f'idejk id-dnub tiegħi. Poġġilek f'idejk id-dipendenza tiegħi. Dipendenza mix-xogħol, mid-dar, mill-adulterju. Poġġilek f'idejk mulej dipendenza tiegħi mid-droga. Poġġilek f'idejk mulej kull diffikultà li għaddej minnha. Depression, il-tensjoni fuq ix-xogħol, il-ġlied fil-familja. Kollox mulej illum irid impoġġilek f'idejk. U konvent li inti ma tħallinix waħdi. Ibad fuqna l-kol mulej l-ispirtu qaddis tiegħek. Għalli jkun l-ispirtu tiegħek li jagħtina l-forza, li jagħtina l-qawwa biex aħna nkunu nistgħu nimxu quddiem, biex aħna nkunu nistgħu naffrontaw kull diffikultà fil-ħajja tagħna. Jew inkumu bil-wieqa, nsejħu l-kol flimkien qawwa tal-Ispiritu Santu